Il-professur Frank Bezzina irrid jara li l-Università ta' Malta tersa aktar lejn il-qalba ta' realtà soċjo-ekonomika tal-pajjiż u ssir mutur ta' innovazzjoni, riċerka u kollaborazzjoni. Din hija l-viżjoni li qasam ma' TVM News fil-bidu tal-ħidma tiegħu bħala rettur il-ġdid tal-Università. Il-viżjoni tiegħi hija l-Università ta' Malta tersa aktar għaċ-ċentru tar-realtà soċjo-ekonomika ta' pajjiżna u li sservi ta' pont ta' kollaborazzjoni bejn l-imsieħba strateġiċi kollha. Irridu wkoll nispiraw l-istudenti jkunu kurjużi, kreattivi, ħassieba, kapaċi adattaw għal ċirkostanzi differenti, kif ukoll kapaċi jisolvu problemi li jiltaqgħu magħhom. Il-professur Bezzina qal li l-irwol tal-universitajiet illum inbidel u m'għadhomx istituzzjonijiet iffukati biss fuq it-tagħlim u r-riċerka, iżda għandhom ikunu protagonisti fit-tisjieħ tal-kompetittività u l-innovazzjoni. Irrikonoxxa li qudiemu hemm diversi sfidi li jeħtieġ jiġu indirizzati, fosthom semma s-sostenibilità finanzjarja tal-università u l-bżonn ta' strateġija fit-tul biex l-istituzzjoni tkun tista' tiġġenera aktar tħul u tuża aħjar ir-riżorsi tagħha. Li rridu nitlu f'diskussjoni kostruttiva u trasparenti mal-gvern biex is-subvention li nataw tkun adekwata u tkun ukoll ġusta. Ħaġa oħra wkoll nemmen li jrid ikollna pjan finanzjarju fit-tul, mhux sempliċement cost savings. Ir-rettur il-ġdid kellem ukoll dwar l-intelligenza artifiċjali u qal li din għandha tkun integrata fit-tagħlim, fir-riċerka u fil-ħidma amministrattiva tal-Università. Qal li diġà qed jiġu żviluppati korsi ġodda b'kollaborazzjoni bejn fakultajiet differenti biex l-istudenti jitalmu jużaw dawn l-għodod b'mod responsabbli u kritiku. Jekk inti jaffas buttuna u ħariġlek l-informazzjoni kollha, tkun ukoll kapaċi tgħid x'inhuma l-limitazzjonijiet tal-AI. X'inhu huma l-implikazzjonijiet etiċi tagħhom? L-informazzjoni li kienet ibbażata fuq sorsi li huma kredibbli, tajjeb għal daqstant nemmen li barra l-ħiliet diġitali importanti wkoll li l-istudenti jkollhom il-ħiliet u l-kompetenzi umani. Daw imorru it-tfid. Il-professur Bezzina appella l-spiritu ta' fiduċja u kollaborazzjoni fost il-komunità universitarja kollha u qal li l-ambizzjoni tiegħu hija li jibni fuq is-suċċessi tal-passat filwaqt li jindirizza l-isfidi tal-lum biex l-Università tkompli sservi bħala istituzzjoni ta' ġid għall-pajjiż.